nistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Kif imwiet fil-manifest elettorali Malta flimkien tnidew 5 skemi oħrajn bilan li jiġu indirizzati inġustizzji u anomaliji tal-imoddi. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon waqt konferenza tal-aħbarijiet. Il-Ministru Falzon spjega sewwa fiex se jkunu qegħdin jikkonsistu dawn l-iskemi filwaqt li stqar li se tkun qiegħda titkompla l-iskema għal dawk il-persuni li daħlu jaħdmu fis-settur pubbliku. Din l-iskema tapplika għal dawk l-individwi li kienu impjegati f'xi korporazzjoni jew entità pubblika wara li jagħmlu xi żmien iservu f'wieħed mill-korpi tax-xogħol imwaqfin qabel l-1979, impjegati mal-Gas Board sakemm spiċċa u wara kienu impjegati mal-korporazzjoni Ene Malta jew apprentisti mal-Malta Electricity Board sakemm dan spiċċa u wara kienu impjegati mal-korporazzjoni Ene Malta. Minn din l-iskema fl-aħħar 5 snin ibbenefikaw medja ta' 1600 persuna li bejniethom irċevew 4.6 miljun euro. Tnediet skema ġdida għal eks-impjegati tal-Korporazzjoni Telemalta li minnha huma mistennija jibbenefikaw madwar 250 impjegati u se tkun mifruxa fuq ta' snin b'sejħiet separati għall-applikazzjonijiet minn żmien għal ieħor u tapplika wkoll għall-eredi ta' individwi eliġibbli li ġew nieqsa. Skema oħra ħarġet ukoll għal madwar 500 ħaddiem li fl-2003 ġew trasferiti mill-Malta Dry Docks u l-Malta Shipbuilding u assimilati mal-Industrial Projects and Services Limited li llum magħrufa bħala Resource Support and Services Limited. Fi ftit kliem il-Ministru Falzon spjega l-iskop wara dawn l-iskemi u min se jkun qed jibbenefika minnhom. Sissa diġà laqna 4 kategoriji ta' ħaddiema, issa wasalna biex nagħlqu oħra u ħanintroduċu wkoll nagħmlu tajjeb għal anomaliji ta' kategoriji oħrajn. Għandek il-ħaddiema l-eks ħaddiema ta' Malta Dry Docks u Malta Shipbuilding li kienu ġew jusa bħala surplus dak iż-żmien meta qabel ma saret il-privatizzazzjoni, għandek xi ħaddiema numru relattivament żgħir dawk li huma eks Malta u ħanindirizzaw ukoll l-eks ħaddiema tal-Verdala, il-Lukanda Verdala, l-eks Hotel Verdala. B'kollox inkunu qatna madwar 8,000 persuna u se nkunu investejna madwar 85 miljun euro. L-applikazzjonijiet għall-iskemi se jintlaqgħu sal-aħħar ta' Lulju u l-ħlasijiet dovuti lill persuni eliġibbli se jsiru f'Novembru.